biex nitkellmu dwar it-tul ta' gvern u kif ukoll l-artijiet magħna fl-istudio s-Segretarju Parlamentari Jason Azzopardi. Ringrazzjak tal-li ġejt reporter Jason Azzopardi, mhux Jason Mikallef, għax hawn ħafna nies li jagħmlu dak l-iżball, jiemmu se nagħmlu dak l-iżball, nispera. Qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa li ċertament ħalma kien jistenna li toħodha b'daqshekk jgħid mhux responsabilità, ma b'ċertu ħanejdu hekk kuraġġ. Il-kwistjoni tal-artijiet tal-gvern. Inti jisek iddeċidejt li fejn hemm abbużi تدخل بالراس. اكو. الفيلا. اشو هو دوفر تي اي. جيفي متى هات الجيرامنت؟ هات الجيرامنت اللي يمشي سكونت الكوشينس او سكونت الكونستوتسيوني. وليا جيرامنت داك اللي في السير تعمل للموتياك وتابليكا ليجي تاع الفايس. ما الستس ما كل هات. يا كان بيرسونالي ابوزات من الارت. الارت هي تا كل هات. مالا اللورا هنا المنتاليتا اللي وي هتيخو الارت. اللي ميش تياو. برودكس تي كوكينت تياو. اسكابتو تاع الاخرين. Dak huwa ħaġa huwa egoizmu, din qed huwa serq, huwa abbuż. U allura fid-dover fost responsabbiltajiet oħrajn illi għandi, għax ir-responsabbiltà tiegħi bħala responsabbli mill-artijiet mhux biex nagħmel enforcement biss, biex inneħħi l-abbużi biss, hemm riformi oħra li qed isiru, riformi fil-joint office, fid-dipartiment tal-artijiet, l-istruttura nifisha, nagħtu l-art lura lill-kunsilli u lill-NGOs. Però fejn hemm l-abbuż, Eħe, nista' ngħid li dis-sena kellna mal 160 azzjoni ta' nfurzar u bil-mod il-mod qed nibagħtu l-messaġġ naħseb bil-mod il-mod qed jasal illi women business u illi jekk hemm abbuż kif jitlilna rapport aħna ngħidu passin. Imma ejja ngħidu li dak li jkun eħilek il-kappell u jgħid proset, Jason Azzopardi qed jagħmel biċċa xogħol vera tajba. Imma ċertament hija riflessjoni wkoll għall-fatt li ta' qablek ma tantx kien on the ball fuq din il-ħaġa. Ma naħsibx, għaliex kulħadd ikollu prijoritajiet differenti. Ma din hija priorità kbira, mhux hekk li inti għandek medjet kbar ta' art f'Malta u għawdex li ttieħdu minn nies mhux b'egoiżmu, bil-legalità kbira jiġifieri. Eh, naqbel miegħek huwa egoiżmu u l-legalità, però kull amministrazzjoni u kull min kien politikament responsabbli mill-artijiet nemmen illi għamel l-mutijaw biex jgħati struttura b'saħħitu. Fil-fatina qed nagħmel li qed nagħmel nibni fuq it-tajjeb li sib. Bħalma ta' warajja, jinek qaddisi, nemmen illi ħajibni fuq it-tajjeb li nagħmel jien u jbiddel l-affarijiet li għamilt jien. Ma kieku għall-argument, issa għall-argument, kieku qablek kien hemm gvern laburista u tela gvern nazzjonista. Għall-argument, for argument sake, li jgħidu Ingliż, inti l-lum qed titkellem bl-istess mod, kieku mhux qed tgħid għaliex għamlu l-oħrajn? Le, għaxejn. Ejja nduru fuq jenduru fuq realtajiet, realtajiet issa, f'dak li għandu xosom pala artijiet. Il-kussjoni issa ta' il-gvern, pala filosofija, se nitkellmu, jew pala policy. Il-gvern jemmen li għandu iżom l-artijiet fideħ, għandu jagħti lura, għandu jagħmel flus minn artijiet, x'inhi l-filosofija tal-gvern dwar din ħaġa? Dan huwa suġġett sabiħ ħafna għaliex kull pajjiż għandu filosofija differenti. Għandi ġej minn Pariġi flaqa propju biex niddiskutu naraw s-sistema li ħadmuma fl-amministrazzjoni tal-art pubblika u tara differenzi bejn pajjiżi. Għandek pajjiż bħal Franza fejn il-gvern iżhom l-inqas art possibbli fideh, the bare minimum. Pajjiżi oħrajn fejn il-gvern u hemm raġin storiċi għaliex Malta kienet dejjem okkupata mill-barranin, allura l-gvern, l-amministrazzjoni dejjem kellha proprjetà sostanzjali fideha. Il-politika ta' dan il-gvern f'din il-leġislatura hija l-ewwel nett. Il-prinċipju tal-iżvilupp sostenibbli. Jekk verament nemmnu fih, irridu nagħmlu l-aqwa użu mill-art. X'ifisser ma tippermettix l-abbuż u tagħmel l-aħjar użu. Mela allura fejn hemm possibilità li nbigħu l-art ħalli jkun inżidu l-inkam tagħna, nagħmluh. Però mhux kwantu biss ta' inkam, basta jkun hemm użu aħjar mill-privat jew lil min qed tingħata bħal pereżempju NGO milli jagħmlu l-gvern. Jien pereżempju nemmen
siti storiċi m'għandhomx ikunu qegħdin jintużaw għal skopijiet kummerċjali kif kien jiġri dari, dak għalija kien żballu għalhekk il-Forti ta' San Tomas Wittelajn tajtu il-Fondazzjoni Wirtardna u ħa nagħmlu hekk ma' NGOs oħrajn. X'inha nemmen l-NGOs għandhom kapaċità ħafna ikbar mill-gvern u minn entitajiet oħrajn biex jamministraw dawk is-siti storiċi. Qabel m'għandu fuq xi ħaġa inti qed li kont Pariġi, kont da, kont qed EF konferenz. Inkun żbaljat li mill-kurrituri ta' moħħok inti fil-kom ma' sħabek fil-kabinett jew fil-da. Tikkunsidraw tiddiskutu l-kunċett li jeżisti barra minn Malta dwar l-kunċett ta' taxxa jew fuq proprjetà? Jew di assolutament as titħol? Assolutament li le, ji personalment le u ħadd fl-amministrazzjoni mill-Prim Ministru l-isfel not even mooted. Ġifieri nista' niċħada jew nellimina b'mod assolutu kategoriku. Però hemm pajjiżi oħra hemm barranin li għandhom vera wkoll. Ma tistax kważi jekk tħares l-Ewropa kollha minn Portugal sa naħseb li hemm taxxa fuq il-proprjetà. Inti taħseb li din ma ssirx għax hemm biża' du għall-voti jew biża' jew li għandek. Ifimni hemm taxxa fuq kull ħaġa f'Palissa, ġifieri ma naħsibx. Għandek raġuni storiċ, pereżempju sejfer, it-taxxa fuq il-proprjetà ġewwa Franza bejwa tuħor bdiet meta jisna ilu bdiet Napoleon fl-1807. Għandek raġunijiet storiċi. Malta qatt ma kellna dik ir-realtà, u allura nara remotissima, nara impossibbli. Ma meta għandek pajjiż, mhux qed nitkellem la favur la skontra. Meta jkollok il-kunċett wara t-taxxa tal-proprjetà hija dwar l-abbuż tal-art li tuża l-art. F'dal pajjiż m'hawnx abbuż tal-art inti qablejna dal-intervent fuq abbuż. Imma ma jfissirx li biex tiġi lek l-abbuż titimponi taxxa fuq l-art. Inti tkellimt dwar il-kwistjoni tal-privat, il-privat juża l-art, li l-gvern m'għandux iżhom l-art. Semmejtu kol il-kwistjoni ta' Franza li għandha ftit art l-istat u Malta ħafna, eċetera, eċetera. Imma rigward artijiet li nagħtaw għal skopijiet kummerċjali, u nsemmi Tinje, Manuel Island, kien hemm il-każ tal-Hilton, li nagħtaw għal valur verament baxx. X'taħseb għandu tkun il-filosofija tal-gvern dwar il-ħaġa? Sinċerament ma nafx jekk ingħatawx għal valur kbir jew għoli, jidan hemmhekk li ngħataw għal valur xieraq, però ma kontx għadni responsabbli mill-artijiet u sinċerament is-suġġett qatt ma qam kemm li jiena sir segretarju f'Marzu għalli ma sax ngħid li jien għandi xi għarfien personali tas-suġġett tal-każijiet li semmejt. Min nista' ngħidlek huwa li kemm jiena u l-Ministru tiegħi, il-Ministru Tonja Fenech, mixin politika fejn noqogħdu attenti ħafna li l-art li konna għalbeħ jew tingħata b'ċens jew tingħata b'kera illi periodikament il-gvern joħroġ tkun verament irrifletti r-realtajiet tas-suq. Meta jkollok u naħseb li tiġi affaċċjat mod speċjali issa kif nibdew nesqu leġi forma ta' elezzjoni, eċetera, eċetera, nies jibdew ovvjament iddoqqu l-niepel. Imma meta minn ġew affaċċjati pereżempju kafeterja. Xi ħadd li xi punt jikkrea wkoll atmosfera. Mhux qed nitkellem fuq diskoteka jew qed nitkellem fuq xi ħadd jiġifieri mhux ngħid diskoteka hija ħażina, ma tnejt imma kafeterja xi ħaġa li n-nies imorridu kafe. U jien niltaqa' ma' ħafna nies li jgħidu li jsibu ħafna problemi dwar kemm iħorġu mwejjed l-affarijiet kollha. Taħseb li għandu jkun hemm iktar flessibilità fil-qosor? Lo ħaġa jvarja għalhekk ir-realtà bejn lokalità u oħra. Kemm jien u kemm l-MTA, allura Mario De Marco, qed nimxu id fit biex ikonna policy kemm jista' jkun raġonevoli u flessibbli. Però l-importanti x'inhu? L-ewwel ħaġa m'għandix tittieħed art pubblika għal skabtu ta' dawk li jkunu mixjin fuq il-bankina. Mingħajr ma jinħoloq periklu. Reċentement, pereżempju, għamilna azzjoni għawdex propju għaliex daħalli rapport illi mara nsena tajret minn karozza għax ma setax tuża l-bankina sa kellha allura tinżel taħt il-bankina minħabba obstruction li kien hemm minn sitta lokal. Tielet net, ninkoraġixxi minn hawn nagħmel appell kull min huwa sit ta' dawn l-istabbilimenti. Għala le japplika l-kanopi li tkun retractable. Imma ma jistax bil-permess huwa marbut li ma jagħmilx strutturi fissi, hemm diġà kondizzjoni mhux qed nivvintajjen u dawk il-kondizzjonijiet ikunu osservati. F'60 sekonda jew 50 sekonda, kieku kellek issemm il-prioritajiet tiegħek għal 2009. Definittivament li nsostni dan ir-ritmu li qbadna fil-fatt reċentement nidejna free phone il-1577 li nista' ngħidlek li sallum daħlu f'inqas minn 6 ijiem mal-140 telefonata ta' abbuż li huwa ritmu inkoraġġanti ħafna. Jiena ħanżhom il-kuntatti anke mal-pubbliku darba fix-xahar kilban bini rid ħanibdija propju din il-ġimgħa nagħmel saħtejn irċievu telefonati tal-pubbliku jien personali. It-tielet net kemm jista' jkun l-art tingħata l-aqwa valur tagħha u tingħata kemm jista' jkun art il dawk il-NGOs li jistgħu jagħmlu l-aqwa użu tagħha. Dawk huwa 50 kliem, però baqa' ħafna xi jsir. Jason, that's a party. Grazie, Lilek. Thank you.